لنا مشية تسمع أسيا الانفيتاتوري الأول مولاي يفتح لي شفتية وفمي شندر التفهير تيك قايتوا بالفرح لللا نيس كلها tal-art أقدوا بالفرح للمولاي فلمكين قايتوا بالفرخ لللا نيس كلها tal-art أقدوا بالفرخ للمولاي Ejjew ħanfaħru bilena l-mulej, ħanajtu bil-ferħ l-blata tas-salvazzjoni tagħna, nersqu qudiemu bana ta' il-ħajr, nannulu bajat ta' ferħ. قايتوا بالفرخ لللا نيس كلها tal-art أقدوا بالفرخ للمولاي Għax Alla kbir u l-mulej, sultan kbir fuq l-Alla tkollha. Fidej huma l-qijan tal-art, tiegħu huma ċaċet il-oljiet, tiegħu il-baħar għax għamlu, tiegħu l-art għax bidej ħsaret. قايتوا بالفرخ لللا نيس كلها tal-art أقدوا بالفرخ للمولاي Ejjew inqimuh u nixteħtu qudiemu, arkubtejna qudiem il-mulej li ħalaqna, għaliex huwa Alla tagħna, u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. قايتوا بالفرخ لللا نيس كلها tal-art أقدوا بالفرخ للمولاي Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttentawni mis-sirjietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. قايتوا بالفرخ لللا نيس كلها tal-art أقدوا بالفرخ للمولاي Għal 40 sena domt nistmellu dan in-nisel u jiena għedt qalbu mħassra dan il-poplu triqati ma jarfux. Għalhekk ħlift fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. قايتوا بالفرخ لللا نيس كلها tal-art أقدوا بالفرخ للمولاي Glorja lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. قايتوا بالفرخ لللا نيس كلها tal-art أقدوا بالفرخ للمولاي Meta frixt mulej il-medda ta' smewiet bid-dawl żejjintom, rid li x-xemx binar twennisna u dawwalt il-lejl bil-qamar. Issa l-lejl diġà ħallina kila x-xemx għal-ġirja tagħha tqanqal fina saħħa ġdida sabiex nerġgħu naqdmu l-ħidma. Xieraq mela li fil-bidu tal-ġurnata nfaħru lilek, u missier ħanin li tfawwar qalbu liedek bis-slim tiegħek. Mitfixkil illum warrabna, żomm fid-dritt l-ispirtu tagħna, għenna nibqgħu dejjem notfa f'kull ma naħsbu ngħidu u nagħmlu. Bħalma x-xemx, iż-żejt, is-sirġa, hekk titqawwa fina l-fidi, aktar soda ssir it-tama u iżjed jikbes nar l-imħabba. Isma' talbna missier twajjeb u int waħdini tiegħu daqsu li ta' dejjem isat natkom mal-ispirtu faraġ tagħna. Amen. Qaddisa triqtek u Alla, li ma Alla u kbir bħal Alla tagħna, bleħen qawwi l-Alla nsejjaħ l-Alla biex jismani. Fid-dieqa tiegħi lil Sidi nfittex ma nejjiex bil-lejl nerfa' idi u nitlob ma tridx taf faraġ qalbi. Niftakar f'Alla u nitniet jiena u naħseb tinfena qalbi. Inżomm miftuħa xfara għajnejja, jiena mħawwad u ma nistax nitkellem. Naħseb fiż-żmien tal-imħoddi, niftakar fis-snin ta' qabel. Bil-lejl nitħaddet f'qalbi, naħseb u nixtar ġewwa fija. Tgħid għal dejjem se jwarrabna siedna, mhux se jibqa' jurina mħabbtu. Waqfet għal dejjem it-tieba tiegħu, mhux se jibqa' jżomm kelmtu minn nisel għal ieħor. Nesa Alla juri ħniena magħna, jew ħeba ħnientu fil-għadab tiegħu. Ikolli ngħid dan hu il-għali tiegħi li Alla l-għoli biddel Emil l-emintu. Imbagħad niftakar f'Emilek mulej, naħseb fl-ġubijiet li għamilt fl-imoddi. Naħseb f'kull ma int għamilt, nixtar l-emejjel kbar tiegħek. Qaddisa triqtek u Alla, li ma Alla u kbir bħal Alla tagħna. Int Alla li tagħmel ħwejjeġ tal-għaġeb, li turi qawwietek fost il-popli. Bidrijek fdejt il-poplu tiegħek
l-uliet ta' Ġakob u ta' Giuseppi. Rawk l-mijiet u Alla, rawk l-mijiet u twerru u saqieħ il-baħar triet. Misħab nizlet ix-xita u s-smawiet tredu, leħ ma' kullimkien il-beraq tiegħek. Il-ħsejjes tar-rat tiegħek waħda f'waħda, il-beraq dawwal id-dinja tredet u teżżet il-art. Triqtek fuq il-baħar, fuq l-ibħra l-kbar il-mixi tiegħek u ħadd ma jsibhom il-passi tiegħek. Mexxejt bħal merħla lill-poplu tiegħek bejt Mose u Aaron. Glorja lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Qaddisa triqtek u Alla, li ma' Alla u kbir bħal Alla tagħna. Qalbi tifraħ fil-mulej li jbaxxi kif ukoll ijolli. Qalbi tifraħ fil-mulej bis-saħħa tiegħu jintrefa' ġieħi. Jien niddieħak bl-edewwa tiegħi u nifraħ bis-salvazzjoni tiegħek. Ħadd mu qaddis bħal mulej u ma hemm ħadd ieħor ħliefek, ma hemmx blata bħal Alla tagħna. Toqgħodux titkabbru iżjed bi kliemkom, kliem kburi ma joħroġ iżjed minn fomkom. Għax il-mulej u Alla li kollox jaraf u jqis l-emejjel tal-bniedem. Il-qaws tal-qawwijin tkisser u tħażmu bil-ħila d-dajfejn. Min kellu bix-xaba mar jaħdem għal ħobżu, imma li mġewwaħ ma baqax jitħabat. Il-mara bla tfal wildet seba' u l-om ta' bosta wlied tilfet saħħitha. Il-mulej jibgħat il-mewt u jagħti l-ħajja, iniżżel fart l-imwiet u jtella minna. Il-mulej ifaqqar u jani, ibaxxi u jolli wkoll. Iqajjem mit-trab lill-imsejken u jerfa' lill-fqir mill-miżbla. Biex mal-kbarrati qiegħdhom u jagħtihom post ta' ġieħ. Għax tal-mulej huma l-kolonni tal-art fuqhom u jqiegħed id-dinja. Huwa jħares il-mixi ta' ħbiebu, imma l-ħżiena fid-dlam jinqerdu. Għax mhux bħiltu li l-bniedem jitqawwa. Il-mulej iwerwer lil min jeħodha miegħu u fuqu mis-sema iriet. Il-mulej jagħmel ħaq mill-art kollha, jagħti s-seta lis-sultan tiegħu, jolli u jqawwi lill-midlub tiegħu. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Qalbi tifraħ fil-mulej li jbaxxi kif ukoll ijolli. Tifraħ l-art quddiem il-mulej is-sultan. Il-mulej isaltan ħataqbes l-art bil-ferħ u jifirħu il-ħafna gżejjer. Sħab u dlam hemm madwaru, is-sewwa u l-ħaq is-sisien tat-tron tiegħu. In-nar jimxi quddiemu u jeqret madwaru l-edewwa tiegħu. Il-beraq tiegħu idawwal id-dinja, tara dan l-art u titriet. Bħax-xama jdubu l-muntanji quddiem il-mulej, quddiem is-sejt tal-art kollha. Inxandru ismewwiet il-ġustizzja tiegħu, jaraw il-popli kollha is-sebħ tiegħu. Jinfixlu dawk kollha li jqimu l-idoli, li jiftaħru bix-bijat fierħa tagħhom u quddiemu jinxteħtu l-allat kollha. Tisma' dan u tifraħ Sion, jaqbżu bil-ferħ li bliet ta' Ġuda minħabba il-ġustizzja tiegħek mulej. Għax int mulej, int loli, il-fuq mill-art kollha, ola ħafna mill-allat. Iħobb il-mulej lil min jobgħod il-ħażen, iħares il-ħajja ta' ħbiebu, jeħlishom min idejn il-ħżiena. Ifetx id-dawl fuq il-ġust u lena għal qalb in-nies sewwa. Ifirħu ġusti fil-mulej u faħru l-isem għad-dejs tiegħu. Glorja lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien tifraħ l-art quddiem il-mulej is-Sultan. Min se jifridna mill-imħabba tal-Kristu? Taħbit, dwejjaq, persekuzzjonijiet, ġuħ, era, tiġrib, xapla.
Imma f'dan kollu, aħna noħorġu tassew rebbieħa bis-saħħa ta' dak li ħabna. Kull ħin inbierek il-mulej, tifħiru dejjem fuq fommi. Kull ħin imbierek il-mulej, tifħiru dejjem fuq fommi. Bil-mulej tiftaħar ruħi. Tifħiru dejjem fuq fommi. Glorja lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Kull ħin imbierek lill-mulej, tifħiru dejjem fuq fommi. Naqdu lill-mulej bil-qdusija tul ħajjitna kollha. Imbierek il-mulej Alla ta' Izrael għaliex ġie jżur u jifdi il-poplu tiegħu. U waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu. Bħalma kien wiegħed fl-imoddi fomm il-profeti għad-disejn tiegħu. Biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn daw kollha li joboduna. Bekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-patt għad-dejs tiegħu. Fil-ħalfa li ħalef lill-Abram missierna li jatina. Li meħlusejn minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża'. Tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-għoli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu. Biex tarraf lil poplu tiegħu bis-salvazzjoni bil-maħfra ta' dnubietom. Ħierġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li jibatinna mill-għoli iż-żjara tax-xemx tiela. Ħajdawwal lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt, ħajmexxi il-passi tagħna fit-triq tas-sliem. Glorja lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Naqdu lill-mulej bil-qdusija tul ħajjitna kollha. Ikkun imbierek Alla is-Salvatur tagħna għax hu jibqa' dejjem mal-Knisja tiegħu sal-aħħar taż-żmien skont il-weda tiegħu. Niżżuh ħajr minn qalbna u ngħidulu: Ibqa' magħna mulej. Ibqa' magħna llum mulej tul il-ġurnata kollha. Jalla x-xemx tal-grazzja tiegħek ma tejbqat minn fuqna. Nikkonsagrawlek dan il-jum billi noffruh lilek. Natuk kelma li namlu ħilitna kollha biex naħarbu kull ħażen. Għamel mulej li dan il-jum jisfalna kollu kemm hu bħala don ta' dawl. Enna nkunu il-melħ tal-art u id-dawl tad-dinja. L-imħabba tal-Ispirtu Qaddis tiegħek tmexxi l-qalb u x-xuftejn tagħna biex dejjem inżommu sħiħ fit-triq il-ġusta tiegħek u nfaħruk. Ejjew nixbru it-talb tagħna danke dak li hemm moħbi f'qalbna billi ndur lejn Alla missierna u flimkien ngħidulu: Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikkun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Sawwab fi qlubna mulej id-dija tad-dawl tiegħek biex nimxu bla waqfien fit-triq tal-kmandamenti tiegħek u qatt ma mmiddu riġlejna fit-triq li mawġa bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej jibarikna, iħarisna minn kull deni bi wassanna għal ħajja ta' dejjem. Amen.
L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Nofru da s-sagrifiċi tal-Qudiesa għall-erwieħ tal-familja Boħaġar. Ħuti, l-lum l-erba tal-Madonna u propju anke l-lum sejrin nagħtu bidu għall-laqat ta' tagħlim dwar il-Verġni Marija. Kif tafu laqat miftuħin għal kulħadd fuq xewqa anke tal-Papa. Il-Papa jixtieq li fis-santwarji ikun hemm ukoll mumenti fejn il-lajċ in-nies jitalmu tagħlim sod u veru fuq il-Verġni Marija. U għalhekk bħala santwarju ilqajna din l-istedina tal-Papa u se nibdew nagħmlu laqa ta' darba fix-xahar. Kulna l-aħħar erba' tax-xahar u tkun fis-6:30 fis-sala tas-santwarju. Propju se nibdew il-lejla. U għalhekk sejrin nibdew din il-ġurnata billi nagħmlu l-quddiesa tal-Verġni Imqazza Marija bħala u għalliema spiritwali tagħna. Ħadd daqs Marija ma jista' jgħallimna kif għandna nimxu wara l-Mulej Ġesu. U għalhekk fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna, partikolarment meta l-kelma ta' Alla ma ħallejnijiex taħdem fina, ejjew nitolbu maħfra lil Alla. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Tkun ta' għajnuna għalina Mulej, l-interċessjoni kollha qima tal-Verġni Glorjuża Marija biex imqawwijin bl-għajnuna tagħha naslu għand dak li huwa l-muntanja vera tagħna, Ġesu Kristu, li huwa Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Alla ta' dawk li jħobbuh f'kollox jaħdem għal ġid tagħhom. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, l-Ispirtu min-naħa tiegħu jgħinna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Għax aħna anqas biss nafu nitolbu kif imiss, imma l-Ispirtu stess jidħol għalina bit-talb tiegħu bit-tnejjid li ma jistax jitfisser bil-kliem. U Alla li l-ħarsa tiegħu tifret il-qlub jaf x'inhi x-xewqa tal-Ispirtu bit-talb tiegħu jidħol għal qaddisin skont ma jrid Alla. Aħna nafu li Alla ma dawk li jħobbuh, ma dawk li huma msejħin skont il-prevedenza tiegħu f'kollox jaħdem id fit għal ġid tagħhom. Għax lil dawk li warrafhom mill-bidu ipperswadihom ukoll biex jieħdu s-sura fuq ġbija ta' ebnu. Ħalli dan ikun il-kbir fost ħafna aħwa. Lil dawk li ppedestrinhom sejħilhom ukoll. Lil dawk li sejħilhom iġġustifikhom ukoll. Lil dawk imbagħad li ġġustifikhom igglorifikhom ukoll. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien jien fit-tieba tiegħek nittama Mulej, jien fit-tieba tiegħek nittama Mulej. Ħares u weġibni Mulej, Alla tiegħi jagħti d-dawl lil-għajnejja li ma naqax fir-raqda tal-mewt, li ma jgħidx l-għadu tiegħi elibtu, li ma jifirħux li dewwa għax jarawni notor. Ngħidu flimkien, jiena fit-tieba tiegħek nittama Mulej. Imma jien fit-tieba tiegħek nittama tifraħ qalbi għall-għajnuna tiegħek, nanni lil-Mulej għal-ġid li għamilli. Flimkien jien fit-tieba tiegħek nittama Mulej. Inqummu bil-wifqa għall-Evanġelju. Alla sejħilna permezz tal-Evanġelu biex ikonna sem fil-glorja ta' Sidna Ġesu Kristu.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. F'dak iż-żmien huwa sejjer lejn Ġerusalemm, Ġesu għadda jgħallem f'xi bliet u irħula. U kien hemm wieħed u qallu mulej jaqgħu ftit huma dawk li jsalvaw u huwa ġibhom. Tħabtu biex tidħlu mill-bieb id-dejjaq għax kif ngħidilkom jien ħafna għad ifittxu li jidħlu u ma jirnexxilhomx. Għax meta sit id-dar ikun għala il-bieb, intom tibqgħu barra u tibdew tħabtu bil-bieb u tgħidu mulej jiftħilna. Iżda hu jweġibkom u jgħid ma nafx mnejn intom. Imbagħad taqbdu tgħidulu kilna u xrobna miegħek aħna u int għallimt fil-pjazzett tagħna u jweġibhom u jgħidilkom ma nafx mnejn intom. Morru minn qudiemi intom il-koll li tagħmlu dak li mhux sewwa. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-taħżejs ta' snien meta taraw lil Abraham u l-Iżak u lil Ġakob u l-profeti kollha fis-saltna ta' Alla u intom imkeċċija il-barra. U jiġu nies mill-Lvant u mill-Punent, mit-Tramuntana u min-nofsinhar u joqogħdu għall-mejda fis-saltna ta' Alla. U waraw hawn minut tal-aħħar għad ikun l-ewwel u hawn minut tal-ewwel u għad ikun l-aħħar. Il-kelma tal-mulej. Id-domanda li jagħmel dan il-raġel lil Ġesu li ma nafux min kien, m'għandniex ismu. U dan apposta anke San-Luqa ma jagħtinix l-isem għax din il-persuna mija ħadd jien u int. Importanti li din il-mistoqsija nagħmluha mhux tant lil mulej imma lilna nfusna. U ngħid imma jien se nsalva. U xi tfisser il-kelma nsalva? L-ewwel ħaġa ħadd minna ma jsalva bis-saħħa tiegħu. Għax kif nafu anke naraw ħafna drabi aħna niżbaljaw, aħna fraġli, aħna dgħajfa. Imma kif qalilna San Pawl fl-ittra li smajna dal-għodu huwa l-Ispirtu ta' Alla li jammar fina, li jmexxina, li jiġġustifikana, li qaddisna. Tgħiduli allura aħna ma nistgħu nagħmlu xejn. Ir-risposta tajilna Ġesu fit-tmiem dan l-Evanġelju. Id-differenza ta' dawn in-nies x'jgħidulu? Aħna smajniek tipprietka, aħna kilna miegħek, aħna konna dejjem niġu l-Knisja. U l-mulej jirrispondihom morru minn qudiemi intom il-koll li tagħmlu dak li mhux sewwa. Hawnhu il-qofol. Hawnhu il-pellegrinaġġ tiegħi lejn il-Knisja. Hawn iridu jwasluni l-omiliji li nisma' l-prietki, it-tagħlim li dak li nisma' impoġġih fil-prattika fil-ħajja tiegħi. Il-mulej Ġesu ma ġiex jgħallimna ħafna liġijiet. Liġi waħda tagħna jew aħjar il-bażi tat-tagħlim kollu tiegħu jinġabar f'waħda. Ħobb lil Alla b'qalbek kollha, b'ruħek kollha u bis-saħħa kollha tiegħek u lil proxmu tiegħek bħalek innifsek. Ejjew nitolbuh il-mulej Ġesu li jagħmel milna insara ta' veri. Mhux insara tal-Knisja, imma insara ta' veru li dak li ngħix fil-Knisja
ngħixu anka barra il-bieb tal-Knisja. Imma bil-wifqa jew issa flimkien nresqu it-talbit tagħna lil Mulej Ġesu. Nitolbuk Mulej biex tkompli tagħtina l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Ixtħu fuq il-Knisja tiegħek sabiex bħala u għalliema tagħna tkompli tmexxina u tenna ngħixu il-kelma li inti tħabbrilna. Nitolbuk Mulej għal dawk ħutna li forsi qed jaqtaw qalbhom mis-salvazzjoni għaliex jarfu jaraw id-djufija tagħhom. Għejnhom Mulej biex fid-djufija fl-iżbalji huma jarfu l-id u l-ħarsa ħanina tiegħek u jersqu lejk jitolbuk maħfra. Nitolbuk Mulej għal-morda kollha tagħna, għal dawk kollha li jduru bihom, għal dawk li sejrin jsirilhom xi testijiet jew interventi llum fl-isptarijiet tagħna. Għatihom il-qawwa u l-kuraġġ u dak kollu li jeħtieġu. Nitolbu. Impoġġu taħt il-ħarsa materna Tomna Marija il dawk il-persuni li sejrin jilqgħu l-istedina tiegħek biex isiru jafu lilek permezz ta' Ommok Marija fil-laqat li s-santwarju sejjer jibda llum. Kompli Mulej qawwihom bl-Ispirtu u fir-rieda. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu nitolbuk Mulej dbierek il-familji tagħna. Għamel li l-familji tagħna ikunu wkoll benniena ta' aktar vokazzjonijiet ħalli jkunu ħaddiema fil-għalqa tiegħek. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Ilqa Mulej dawn it-talbiet li din il-familja li nġabret madwarek qiegħda tressaqlek illum. Kompli int urina it-tiba tiegħek għax fik aħna nqedu it-tama tagħna. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. B'dawn l-offerti li ġibnilek bil-ferħ kollu ta' qalbna, qaddis Mulej lill-qaddejja tiegħek li l-Verġni mqazza tgħallem bl-eżempju tagħha u żomm taħt il-ħarsin tagħha biex huma iħarsu r-rieda tiegħek il-wedit tagħhom tal-Magħmudija b'qalb sinċira jaqdu lilek u lil ħuthom bi Kristus Siedna. Il-Mulej magħkom nerfgħu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox
tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Infaħruk u nberkuk u nxandru il-kobor tiegħek fit-tifkira ta' Marija dejjem Verġni. Imsieħba sewwa fil-misteru ta' Kristu, ma tieqaf qatt tnissel ulieta għall-Knisja u tħeġġiġhom bl-imħabba tagħha, tiġbidhom bl-eżempju tagħha ħajfittxu l-imħabba perfetta. Għaliex hija bija ta' ħajja evanġelika li bija aħna nintebħu fit-talb tagħna u nitalmu minna kif inħobbuk f'kollox skont il-fema tagħha. Nikkontemplaw bla qiegħda il-verb tiegħek skont l-ispirtu tagħha u b'qalb bħal tagħha naqdu lil ħutna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u intennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewwiet l-art mimlija bil-glorija tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewwiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Għaddejs tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidina Ġesu Krist. Li meta kien sejnata biex mirrajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jenata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazza Alla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum,
اغفر لنا ذنوبيتنا بħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la tdaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi dnubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ġisem ta' Kristu ħares. Jalla jkunu veru dawn il-kelmiet tas-sew fil-ħajja tagħna fejk ruħna ssib il-ferħ bla tmiem. Jalla jkunu veru dawn il-kelmiet tas-sew fil-ħajja tagħna fejk ruħna ssib il-ferħ bla tmiem. Jalla jkunu veru dawn il-kelmiet tas-sew fil-ħajja tagħna fejk ruħna ssib il-ferħ bla tmiem. Jalla jkunu veru dawn il-kelmiet tas-sew fil-ħajja tagħna fejk ruħna ssib il-ferħ bla tmiem. Jalla jkunu veru dawn il-kelmiet tas-sew fil-ħajja tagħna fejk ruħna ssib il-ferħ bla tmiem.
jew hekk inkomplu din it-tfittxija tagħna tal-mulej għax hu l-mulej li jista' jimla tassew bil-ferħ tiegħu il-qalb tagħna. Ħadd u xejn aktar. Nitolbu. Issa li tqarbilna bil-ġisem u d-dem mażiġ ta' ibnek, il-grazzja ta' mħabtek ta' għadna fl-imkien u tatina li nkunu tassew nixbħu lill-Verġni Mqazza Marija fil-virtujiet tagħha. Bi Kristus jedna. Ngħidu fl-imkien tliet Ava Marijiet. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Mill-ġdejt nerġa' nfakkarkom fil-laqat tal-lejla u dawk li forsi jixtiequ jingħaqdu magħna, partikolarment il-Maltin, ma jistgħux jiġu biżżejjed jibatulna l-indirizz elettroniku tagħhom imbagħad aħna nibatulhom il-filmat ta' kull laqa. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.